Miguel Zammit ta' 23 sena li jgħix il-Gżira inżamm arrestat wara li ċaħat li għal-ħabta tas-7:30 tas-Sibt filgħodu spara lejn u qatel 4 fjaminghi. Huwa mifhum li l-Pulizija rċevew rapport li kienu ġew sparati tiri fuq għasafar protetti f'inħawi ta' Fraben u meta waslu fuq il-post, allegatament instab l-imputat b'arma tan-nar, munizzjoni u 4 fjaminghi mejta. Fil-qorti saret talba l-ħelsin mill-arrest iżda l-prosekuzzjoni oġġezzjonat u qalet li dan huwa każ ċar ta' kaċċa legali u ma jistax ikun li spara fuq it-tajr b'mod żbaljat. Min-naħa l-oħra d-difiża sostniet li l-imputat baqa' fuq is-sit sakemm waslu l-pulizija, xhieda ċara tal-karattru tal-imputat u li mhux se jkun ta' xkil lejn il-ġustizzja. Fi stqarrija l-Federazzjoni Kaċċaturi Nassaba Konservazzjonisti l-FKNK qalet li kriminali bħal Zammit ma baqax posthom qalb is-soċjetà u li dan mhux membru tal-FKNK. Il-Federazzjoni żidet ukoll li se tibqa' taħdem lokalment u fuq livell Ewropew favur kaċċa u nsib sostenibbli. L-FKNK temmet tfakkar il-membri tagħha li qatt mhux se tippermetti xi inċidenti ta' dan it-tip.